tassew onorat li għataw illum. Dan huwa parti oħra mill-proċess li beda ftit tal-ġimgħat ilu. Dawra jkun gradwajt fil-Malta mill-Università ta' Malta. U matul iż-żmien avvanzajt fil-Kort tal-Pulizija. Nħossna dis-sens ta' dover lejn Kort tal-Pulizija lejn tal-pajjiż. Jiena l-kort tagħna ħafna u naħseb fil-waqt li dejjem tajt fil-kargi li okkupajt fil-kort, naħseb li din hija l-culmination ta' dan kollu tajjeb. Fiduċja tan-nies. Għaliex is-suċċess Omero tal-Kort tal-Pulizija ma jiddependix biss mill-fundamenti tal-kort. Il-Kort tal-Pulizija, il-Pulizija m'għandhomx monopolju fuq l-brevjeri għandna l-missjoni tal-kort hija li nħarsu l-nżomm il-Malta bħala stat sikur. L-istudji xjentifiċi li għamilna saru surveys fejn juru li komparat mal-kumplament tal-popolazzjoni fil-pajjiż, in-nies il-komunità tal-Mellieħa għandha aktar fiduċja u tirrikonoxxi aktar il-ħidma tal-kort.